Fl-aħħar jiem il-Gvern permezz tal-Ministru għall-Intern Byron Camilleri għamel numru ta' laqgħat ta' konsultazzjoni mal-Police Officers Union u l-Malta Police Union dwar emenda fil-liġi li tippremja lil dawk l-uffiċjali tal-Pulizija li jibqgħu jaħdmu wara 29 sena permezz ta' inċentiv ta' somma daqs sitt-xhur paga għal kull sena żejda wara snin tas servizz. Din is-somma li se tkun qed tingħata kull sena se saħħaħ il-workforce tal-Pulizija f'din il-forza tal-ordni essenzjali fil-pajjiż. Dwar dan tlabna reazzjonijiet ta' Marlon Healy, Chairperson tal-Malta Police Union, u Ray Zammit, President tal-Police Officers Union fiħdan il-General Workers Union. Xwieħed jispiehem, jekk inti fuq 29 ma talaq 30 u tażel li tieħu dik is-sitt-xhur paga, ma toqgħodx tistenna 3 xhur oħra, taqbad u toħodha. Min-naħa tiegħu Healy spjega kif din l-emenda fil-liġi qed tagħti opportunità akbar lil korp jażel hu meta jiġbor din is-somma intitolata lilu. L-emenda il-Pulizija jista' jażel jew iġemma nofs paga fis-sena l 4 snin. Jew inkella jiddeċiedi li kull pereżempju Oktober 2000 kull Oktober jażel li jieħu nofs il-paga ta' dik is-sena li jkun ħadem. Bl-istess mod Zammit jiddeskrivi din l-emenda bħala waħda mill-miżuri tajbin. Din kienet waħda mill-miżuri tajbin li ġew introdotti lill-Pulizija. Din hija miżura ta' vera, timmaġina inti tagħmel sena xogħol u ħatiħu 6 xhur paga bonus. Kif wieħed jista' jassumi emenda bħal din ġabet magħha numru ta' kummenti pożittivi minn dawk l-uffiċjali li se jgawdu minnha. Min qiegħed speċjalment f'dik il-gap, ovvjament intlaqat tajjeb, ovvjament huma sodisfatti li t-pol gvern semma r-rikjesta tagħna, ovvjament li tiġi r-rikjesta tal-membri tagħna finalment għaliex dik hi mhux ir-rikjesta tal-membri tagħna. U ovvjament ġiet implementata, ġifieri hemm sodisfazzjoni.